il-Ministru Byron Camilleri għandu jerfa' r-responsabilità u għandu jirriżenja għaliex mhux aċċettabbli li f'pajjiż fejn għandek Ministru responsabbli mis-sigurtà tan-nies ikun taħtu fejn qed isiru diversi atti li żgur mhumiex ta' sigurtà għan-nies ta' serħan tal-moħħ għal poplu Malti u Awċi u trattament inuman, diżuman ta' persuni li fl-aħħar mill-aħħar għandhom id-dritt illi jkollhom il-protezzjoni tal-liġi. Sostna il-kap tal-Partit Nazzjonalista Byron wara li l-aħħar rapport indipendenti tal-Ombudsman ikkonferma falliment sistematiku fit-tmexxija, ksur ta' regolamenti u użu ta' intimidazzjoni fil-ħabs. Bir-rapport jikkonkludu wkoll li bejn il-perjodu tal-2018 u l-2021 kien hemm ksur totali ta' regolamenti tal-ħabs fejn lanqas biss kien hemm Standard Operating Procedure. L-uffiċjali tal-ħabs jiddottaw attitudni raffa mal-priġunieri. Byron żied jgħid li biex il-poplu Malti u Awċi ikun jista' jserraħ rasu fuq is-sigurtà tiegħu hemm bżonn tmexxija ġdida li żgur ma tistax tinkludi lil Byron Camilleri. Byron saħaq li r-rapport tal-Ombudsman jikkonferma dak li ilu jgħid il-Partit Nazzjonalista li tmexxija tal-ħabs taħt Dalli li Byron Camilleri għamel snin twal jiddefendi kienet diżumana. Dan ir-rapport isib li l-aġir tal-uffiċjali tal-ħabs possibilment wassal biex priġunieri vulnerabbli jkunu affettwati aktar minn oħrajn bir-riżultat li jwettqu suwiċidju jew attentat ta' suwiċidju. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista żied jgħid li dan l-iskandlu mhuwiex każ iżolat għal Byron Camilleri hekk fl-aħħar xhur apparti dan rajna diversi skandli li ġraw taħt Byron Camilleri fosthom. L-iskandlu ta' iktar minn 18,000 ID card li ħarġu irregolarment b'indirizzi folot. L-estensjoni tal-kuntratt ta' Angelo Gafa bħala kummissarju tal-Pulizija li ħalla l-korp bla riżorsi biex jaħdem u korruzzjoni fejn jidħlu ċitazzjonijiet tal-leża. Għar minn hekk, temm jgħid il-kap tal-Partit Nazzjonalista ma rajna l-ebda turija ta' rieda ta' riforma, viżjoni jew pjan minn dan il-Ministeru.